Nsallu mis-segwati kollha minn qed isegwi dan għall-podcast hawnhekk li qed nagħmlu minn ġewwa l-Juventus Club Vera Amore bil-Kirkara fejn hawnhekk mal-sħabi sa nitkellmu dwar it-tim Juventin, dwar il-prestazzjoni ta' dan l-istaġun, dwar diversi affarijiet li inqaraw f'dan l-istaġun u affarijiet oħra li jistgħu nitkellmu matul dana il-programm li se nagħmlu. Ħdejja sabiex niddiskutu ħafna temi li għandna preparati għal dan il-programm fuq in-naħa tax-xelluk tiegħi Matthew Sherry, fuq in-naħa tal-lemin Stephen Mifsud, u mbagħad għandna lil Pierre Boċ, tliet Juventini dok nista' ngħidilhom u għalhekk nistgħu nifsu diskussjoni verament interessanti dwar it-tim Juventin. Jiena l-ewwel mistoqsija li nixtieq nagħmel it-tim Juventin fl-opinjoni tagħkom diżappuntakom seta' mara aħjar, seta' kellna prestazzjonijiet aħjar milli kellna. Nistgħu tibdew tifsu d-diskussjoni. Naħseb illi diżappuntanti żgur, mhux forsi, apparti li kull meta jinbeda proġett ġdid. Huwa naturali li ħajkun hemm xi diffikultajiet, però għalmenu jien personalment għalkemm kont nemmen li ħajkun hemm diffikultajiet, mhux f'dan il-livell. Naħseb illi il-mod kif imxiet is-soċjetà fis-sajf li għadda biex bniet l-iskwadra għal dan l-istaġun. Naħseb illi kien hemm ħafna difetti u kien hemm ħafna żbalji għaliex wieħed mill-ikbar żbalji kien illi fl-attakk konna daqshekk xotti meta kienu ġejjin dawk il-logħbiet kollha. Naħseb li kienet waħda mill-ara żliet li setat ittieħdet. U mbagħad kien hemm mix ta' affarijiet, naturalment l-istaġun ikun mimli episodji. U naħseb illi mal-ewwel intoppi illi inqalaw ma kienx hemm biżżejjed personalità sija mill-lat tekniku bħala coach qed nitkellem. U sija minn ħafna players illi tista' tgħid żgħażagħ illi għalkemm nemmen illi xorta kellna bżonn bidla radikali u bidla żagħżugħa, l-iżball ieħor li sar illi inti meta qed tagħmel bidla radikali ma tistax telimina dak kollu li kien hemm fil-passat, speċjalment dawk il-karattri ta' players illi huma kif naqbad ngħid dawk illi ta' esperjenza kbira. Veterani, bħal pereżempju Szczesny, il-każ Danilo, illi minn hemmhekk bdew ġejjin l-affarijiet bdew jikrollaw. Dwar dawn jerġa' nitkellmu aktar il-qudiem ħafna temi. Naħseb illi wkoll fl-aħħar mill-aħħar kif ġew l-affarijiet li ttieħdet tard id-deċiżjoni li jkun hemm bidla fil-coach. Jiena nemmen illi wara l-logħba ta' Feyenoord il-coach kellu jitneħħa. Kellu jitneħħa qabel, imma dikka kienet id-daqqa finali anki id-dikjerazzjonijiet tiegħu wara l-logħba. Naħseb laqqas biss kellu li kont jiena personalment involut, naħseb laqqas kien jidħol ġel dressing rooms wara l-intervista li ħalla. Dwar il-coach issa nitkellmu dwar dak li kellna fil-passat li għandna issa u forsi anke fil-futur. Steve, l-opinjoni tiegħek dwar Tim Juventus? Naqbel mal-ħabib tiegħi hawnhekk, però ovvjament tajjeb ngħidu li fil-bidu għamin wara kulħadd bravu wkoll għax l-aspettattivi kienu kbar. Qatt ma tippretendi li għax bħala akkwisti meta tsemmi Douglas Luiz li kien wieħed mill-aqwa midfielders fil-Premier League l-istaġun ieħor. Cop Miners l-istess fis-Serie A. U oħrajn, ġifieri kien hemm akkwisti bħala ismijiet tajbin, però ovvjament imbagħad mhux billi jkollok l-ismijiet, ġifieri il-kapaċità kemm taqqat it-tim. Ġifieri u l-personalitajiet ukoll il-pis tal-flok. Jiena naħseb dik kienet l-iktar il-players li ġew l-akkwisti li saru l-ismijiet hemmedin imma tkun taf xi ġifieri l-ispirtu Juventin għal xi jfisser billi tilbes dak il-flok. Applikjaw xi ovvjament ikun hemmhekk tidħol il-kapaċità tal-coach, tal-istaff. Ma nistax eżempju xi ħaġa li ma nistax nifhem kif midfielder bħal semmejt il-Douglas Luiz jiktiblek post fuq is-social media, soċjetà serja bħal dik, u toħroġ illi tgħid ma jistax jifhem
jippreferi ma jitkellimx fuq l-injuries. L-injuries huma xi ħaġa li Tal-misteru. Misteru, ma Snin nistax sħaħ. nifhem. Snin sħaħ. Tifhimni waħda wara l-oħra. Meta l-Juventus huma l-aqwa tim strutturat żgur bil-J Medical, Eżatt, hija xi ħaġa li anki dwar biex jirkupraw il-plejers tagħna jieħdu ċertu ammont ta' żmien. Tara timijiet oħra filli kollu Tarom jiġu f'taħħom malajr. timing ta' xahar barra f'ġimagħtejn ikunu tajbin għallu. Fil-ħaġa li semmej fuq l-attakkanti, naħseb huma bdew jistennew illi jidħol Milik. Ma Jiena id-domanda li nagħmel li nnifsi hija daw possibbli strutturati daqshekk nerġa' ngħid bil-J Medical u ma kellhomx opinjonijiet ta' tobba tagħhom stess illi dan kien vulnerabbli immensu. Wieħed minnhom li batejna pereżempju huwa Bremer. Imma Bremer Bremer kas għalih L-opinjoni tiegħi inħass kas ta' sfortuna Bremer inħass immens inħass. kienet inġeri Imma kienet inġeri serja ta' sfortuna u ġifieri tifhem li fittu. ħanaddu għal Matthew. Matthew, l-opinjoni tiegħek dwar dal li qed nitkellmu fuqu. Żappuntat, seta' kien hemm aħjar. Stennejna ħafna aħjar, ġifieri saret bidla biex bqajna fejn konna fil-verità u sfortunatament għal staġun ieħor ħajkonna nerġgħu nibdew bażikament mill-ġdid, ġifieri il-problemi ta' da snin mhijiex li tant li ma tirbaħx imma l-fatt ma bnejtx f'xejn da snin kollha, ġifieri aħna ilna minn wara sarrilaw. Kellna dik is-sena ta' Pirlo ferbaħna ż-żewġ tazzi biex ngħidu hekk inqas importanti. Imma mbagħad minn hemm lem ġifieri kienet agonija sħiħa li fejn pratikament ħafna minnha tiddejjaq tara partita kważi kważi. Ġifieri rridu nammettuha li f'dal 5 snin partiti li vera ħadna gost naraw mhux tant tar-riżultati ma kien mod ħanaddu għal-coaches. Semmejna l-coaches u kif tafu intom, kien hemm dik il-bidla Allegri, daħal Motta, kien hemm aspettattivi kbar, għax Motta għamel staġun tajjeb ferm għal-Bologna u Sam Tudor. Din il-bidla minn Allegri għal Tudor. Ara, naħseb illi Tibżax Allegri tagħna ħafna, ma nistgħux ġifieri minn jgħid kontra Allegri, ma nistax nifhem kif tista' tgħid kontra Allegri għax Allegri Anzi wieħed mill-iktar coach. naħseb illi bil-materjal li kellu l-aħħar sena tagħna iktar mill-li Eżatt. Għax imbagħad wara tibda tifhem għax kulħadd kien igerger għall-logħob li konna naraw. Vera naħseb konna wasanna f'ċirkustanza li ta' bidla. Għax inti ma tistax tibqa' u anke l-fatt li tneħħi coach jerġa' ġġibu jien mill-ewwel tipo ma tantx ma' opinjoni ħanejdu kif inhi. Però overall bli kellu Allegri tagħna li seta'. Però mbagħad ovvjament wara easy days ball, I mean Thiago Motta għamel staġun kbir vera mal-Bologna. Però mbagħad dis-sena tara lill-Italjanu mal-Bologna ġifieri l-istess tim u naqsulu jerġa', ġifieri neħħewlu l-aħjar tlieta naħseb. Ġifieri mar bl-istess jekk mhux aħjar. L-istess kif qed qabel li tikkowċja l-Bologna mhux l-istess li tikkowċja l-Italja. Il-pressure huwa differenti, il-klabb huwa differenti, it-targets. Kont qed tistenna wara dak is-suċċess li kellna mal-Bologna jiġi mal-Juve. Onestament, le, onestament. L-aspettativi kienu ma kontx qed nistenna il-Bologna mhux il-Juve. Għal-jom l-lum il-ġurnata l-Bologna qegħdin, imma at that time il-Juventus iktar demanding. U t-target tal-Juventus mhuwiex li tidħol fiċ-Champions League biss. Kif l-istorja. Apparti li l-Bologna mhumiex il-Juventus. Jiena nerġa' ndaħħal fil-kwistjoni s-soċjetà. Inti meta tażel coach, m'intix ħatażlu mill-lum għal-għada, tissir analiżi tajba, tissir analiżi tal-persuna, l-opinjoni tiegħi. Tinformu ruħek kemm jista' jkun fuq il-persuna li inti probabbilment ħatażel. U dan mid-diera beda ħirex ftit ilu u naħseb rajni għaxieda wara l-finali tal-Koppa Italja li l-pers tal-Bologna lil Thiago Motta naħseb l-unika bniedem li ma ringrazzjawx. Ġifieri daħareġ li anke hemmhekk kellu xi problemi personali ma' ċertu plejers, imma meta jkollok problemi personali ma' plejers f'livell ta' Bologna, bir-rispett kollu, tista' tagħmel distinzjoni li jiena nikmanda, imma meta inti ġejt fl-ambjent ta' Juventus, fejn inti ġejt fi klabb kbir, ta' ċertu storja, ta' ċertu karattri ta' plejers li ilhom hemm, ma tistax tidħol u timponi li l-affarijiet tiegħek għax inti tikmanda u kif tgħid inti,
jekk inti qed tara illi bil-mod tiegħek dieħel ġal ħajt bil-Malti, ma jistax ikun tibqa' sejjer dik id-direzzjoni, b'xi mod tibdilha. U fil-fatt illi semmejt qabel inti u Tiago Motta jekk tara anke mal-Bologna, meta semmejt il-veterani, li neħħew kważi il-veterani kollha. U mal-Bologna dawk li kienu veterani l-ewwel m'għamel aċċat. Jiġifieri u meta jħoss il xi ħadd iktar b'saħħtu minnu itajjar biex jkollu l-kontroll tal-dressing. Għandaħlu il-Metti, twaddina il-problema ta' Motta. Metti, Jiena naħseb. kif qal Pier? Aħna meta niġġudikaw il-ċaħat Għansa sigdi, il-Juventus Club, billi armati b'kollox, bil-dirigenti, bil-kollox. Kif għajnijom fuq Motta, biex mbagħad Motta għamel dik il-frodi nistgħu ngħidu. Għax kien riżultati kienet iġib qabel, kienu riżultati tajbin ħafna mal-Bologna, ġifieri dana li tidħol Champions League bil-Bologna mhix xi ħaġa li jagħmilha kulħadd. Ġifieri it-tim tal-Bologna ta' żmien Motta kien tim li jilgħab futbol tajjeb sabiħ, qatt ma kien coach spettakolari meta nitmu jiena bħal Klopp, Guardiola dak tip ta' coaches, però konna nafu li huwa coach u sallum il-ġurnata min segwih matul is-snin u min anki segwih anke fil-formazzjoni tiegħu bħala coach, llum għadu jfaħru minkejja ir-riżultati ħżiena li ġabu dis-sena. Jiena naħseb li meta aħna niġġudikaw plejer, coach, dirigent, ħafna drabi kollox ikun marbut mar-riżultat. Ir-riżultat li ksibna bħalissa. Ġifieri jista' jagħti l-każ li Tiago Motta ftit snin oħra ikun dak li kien Ancelotti kien 20 ta' snin ilu magħna, ġifieri ma rebaħx Ancelotti mbagħad rebaħ kważi ma' kulħadd. U jiena naħseb li Tiago Motta potenzjalment għati kollu l-qoddim karriera tajba jekk, ovvjament jirranġa d-difettu jekk tallem il-lezzjoni minna sfortunat. Ma l-għura f'tassi meta ġi mal-Juventus ma kellu ġazna ta' players, ma kellu s-sistema, ma kellu sempliciment ma klikjax kollox daqqa u ġifiri player sem u kien potenzjalment coach tajjeb. Esperienza kienet nieqsa, dirigenza. Hemm konġejjin, nasab jagħti struttura mhijiex kompluta, għadha saġġu tal-lum. Bħala soċjetà, bħala dirigenza. Kont naqbel li wara li ġara sentejn ilu iddaħħlu ċertu nies min jieħu kontijiet, imma inti għandu jkun kulħadd fil-post tiegħu. Ma jfissirx li inġibek persuna biex toħseb il-kontijiet u titqiegħed għal siru tat-tim, għax inti hija differenti il-pitch għall-iskrivanija. Però kellna l-Ġuntoli f'dak ir-rol aħna, u Ġuntoli ġab in-nies kollha tiegħu, ġifieri aħna qiegħed ninsew. Tefgħu fuq quddiem il-proprjetà tefgħet fuq quddiem lil dawn in-nies. Qed jidhru dawn in-nies, mhux qed jaħdmu minn wara l-punti, dawn ikunu qed dawn dirigenti tal-Juventus, CEO u President. Naħseb kien hemm nuqqas ta' nies. Il-partiti waħed minnhom Jonos. U liħu garanzija qed ngħidlek li jekk tgħidlu min huma l-11 tal-Juventus, ngħidhom l kollha. Kien hemm nuqqas ta' nies bħal Chiellini eżempju involut. Probabbli irridu jidħlu iktar dem. Jiena insemmi meta inġibet it-trijati. Mela kien hemm tnejn in-nies u ġonu Moġġi u Roberto Bettega li huma n-nies tal-futbol. U kien hemm Antonio Giraudo. Huwa il-manager pratikament kollox juħsib kontijiet u għalli għalli bizmin. Il-business. U kien hemm Robbie Guy fuq marketing. Imma kulħadd fostu. kulħadd għandu rol Dik tiegħu. l-istruttura jien naħseb hemm qiegħda ta' fil-verità, sempliċiment ma ħadniex ta'. Jiġifieri meta tajt Ġuntoli, aħna ngħidu Ġuntoli biss, Ġuntoli ġab in-nies kollha kellu miegħu in-Napoli. Jividaw Napoli. Imma nerġa' ngħidlek fuq net. Fuq net. imma fuq net Pier taf minn xi xaddejna, taf minn xi xaddejna. President naqbel. Ma jużanhom mhux hekk nista' tip ta' profil kif. Għax m'hemmx struttura mbagħad taħdu tajba. Qegħdin insemmu l-Ġuntoli, tasbu li parti mill-problema Jena, personalment, li fiduċa ħafna fih, però sissa iktar hemm negattiv u li pożittiv sissa.
Kifet qabel l-ismijiet fil-bidu għax ikwet namlu dan il-podcast. Wara ftit li bda l-istaġun, naħseb l-opinjoni kienet tkun kompletament differenti. Ġifieri wara Wara kulħadd Dar tifhimni kulħadd. Ovvjament ittifhem il-fatt li dan mhux waħdu għamlu t-tim, ġifieri l-akkwisti li għamel ovvjament kienu bil mal-coach, mal-istaff, ġifieri kif qedna l-problema li ma klikkjawx bħala tim. Saru żbalji żgur, qegħdin ngħidu, però mhux kollox ħażin, ġifieri jien ma naqbilx li rridu nibdew mill-bidu. Kif qal Matthew, naqbel miegħu li kien diżappunt l-istaġun, imma naħseb illi rridu jsiru l-arranġamenti li jiġibu t-tim post. Kien hemm Dawk ma. Rangers tkellmu wkoll dwarhom, però kien hemm dawn l-akkwisti, però kien hemm li naħħejna players ukoll. Għajt minnom Danilo li jiġi f'moħħi. Rugani. Danilo xort konna. Li qed jissemma Rugani, qed jissemma dal-aħħar li forsi jerġa' ġej lura. Jiena naħseb min meta nerġgħu nibdew mill-bidu, forsi l-unika ħaġa li għandna numru ta' players li kapaċi nibnu tim fuqhom anke s-sena d-dieħla, però fil-verità qed inti jiena f'mort tal-coach bħal Motta. U issa f'daqqa waħda rġajt mort lura għal Tudor, pereżempju, li huma żewġ mentalitajiet kompletament differenti. Ġifieri inti automatikament nisek xejjent il-proġett li kont bad, it-triq li kont bad. Issa jena l-biża tiegħi hija li nibqgħu nxejnu l-affarijiet li saru, ġifieri issa rridu nqogħdu attenti, pereżempju Ġunto li orajt is-sena ma tistax tgħid mar tajjeb, ovvja xi-riżultati qed jgħidu lek huma ħażin. Imma issa tittara minn issa l-qudiem, mis-sajf li ġej, mill-ġimgħa d-dieħla il-qudiem, jekk dan huwa qawwix potenzjalment, id-diriġenti kapaċi jgħinek tibnih it-tim kompli. Jew inkella għandek bżonn tmur għal xi ħadd ieħor, l-istess il-coach, l-istess il-players, għalkemm hemm ħafna tajbin, tittara minn verament jagħtu on board u lest verament jagħti semu u min għalkemm tajjeb jaf għandek. Issa jkun hemm dik it-tibdila, però il-coach huwa part importanti. Il-coach huwa kollox, jiena minn hemm nitlaq dejjem. Il-każ ta' Tudor bħalissa qiegħed bejsema' ilma ngħidu hekk. Però qed jisemma ħafna li ġej jirritorna Conte wara nifirħulu minn hawnhekk għad-rep li għamel tal-kampjonat ma' Napoli. Naħseb illi Conte jekk tista' tikkritika f'kollox, meta jkollu t-tim għad-dispożizzjoni tiegħu l-ġimgħa kollha. U mill-lat fiżiku naħseb huwa l-aħjar. Jiena dik il-ħedġa Jiena bħalma kont ngħid għal Mourinho l-opinjoni tiegħi fuq Conte jekk tagħmel li hu coach huwa motivatur. Kapaċi joħroġ mill-plejer. L-ispirtu. ħafna. Coach soħra mhumiex kapaċi. Iktar milli tekniku. Intom tiddew ħalek design minuta jaqbes. Strutturati fis-soċjetà għax meta ġie Conte darba l-oħra konna strutturati mod. Illum fl-opinjoni tiegħi we are far away from it. Rrid jaqgħad it-tim Konna simili però ta' l-ewwel sena ta' Marotta sema post fil-lejl il-personalità ħafna kwisti żbaljati armin ta' darba ġifieri. Naħseb għarb. Jien niftakar l-ewwel sena ta' Marotta monna l-kwantità ta' players. Bħalma ġara s-sena l-oħra. Mbagħad bnew fuq Taqbel Pier, taqbel li Conte kien dak li mbagħad ġall li kulħadd jaqbel flimkien. U dis-sena ma kenniex dak. U l-players li uża kien hemm l-akkwisti. U xorta la pereżempju Pepe. Ġifieri la Barzali li ħafna. Barzali kienu tawolna x'għalulna b'xejn kważi. Spiċċa. 300,000 għax qalu li Però fil-akkwisti kien hemm flops ukoll. Żgur, ma. Jiena li wieħed mill-personal ħan nitkellem Cop Miners wara dak la kollu li sar biex jinġib u ġej u mhux ġej u għed mill-aqwa players jiena li kien. Ma li mort vera Cop Miners, tal-Atalanta jew tal-jien naħseb tal-Atalanta. Jena naħseb. Ġifieri ħadd irid jintegra kif qiegħdna. Jien prevedejt ħajkollu l-problemi. U ħanejtek għal xiex. Mhux daqshekk ejwa ma prevedejt jkollu diffikultajiet. Kont nemmen li għalmenu dan u staġuni tijulna. Ma kif ġew l-affarijiet fejn Atalanta kienu baqgħu jimplikaw is-sajf ieħor. Li jridu 60 miljun ma nistgħux 1 cent baqgħu jitgħatjanu bħalhom iżommu waħda. Ħafna Da ma baqax jagħmel il-preseason magħhom implika magħhom ċert.
Imma dak li Eżatt. rritnajt dak kif kien Stilla mal-Atalanta Stilla. Mbagħad inti tibda prestazzjoni wara l-oħra ħażina u jidher fil-ground li tilef il-konfidenza fejn innifsu li mhux komdu. Jibża kif ituħballu. Jara x'jagħmel biex jeħles minnu. Jew jistaħ. Jew jitfaħ l-ballu. Jalla fil-konfidenza. Jalla jiġi konte, għax naħseb li dan ħafna problemi ta' psikoloġija biex ngħidu hekk. Naħseb għandna nsolvu. Issa aħna mis-sebgħinijiet law, il-coaches ir-rebbieħa tagħna kollha rritornaw. Ġifieri Trapattoni rritorna, Allegri rritorna, ġifieri Lippi rritorna, ġifieri konta. Ma ninsewx ukoll li dis-sena ma kellux tazzi Ewropej, ġifieri fuq aktar fuq il-lig, kellu l-lig ġifieri fukat fuq u Conte huwa coach kbir. Tajjeb, però jiena li dejjaqni f'Conte hu li kull fejn imur kontroversali, ġifieri dejjem jiġġieled mad-diriġenza biex jibulu l-plejers, qatt mu kuntent, u dik titfani. U anke fil-ground, pereżempju Ma xorta għadu ma De Laurentiis ħadd irbaħ il-lig baqalek l-aħħar logħba u xorta tagħmel konferenza stampa kontra il-President. Conte qabel l-ewwel era ta' Conte kien għadu coach għadu qed jibda l-ewwel suċċessi, kellu ħafna fejn jimur anke barra mill-Italja. Illum il-ġurnata anke minħabba raġunijiet personali tiegħu, iddeċieda li barra mill-Italja ma jmux il-coach iktar pereżempju, Conte, sakemm ma tiġix xi offerta ta' barra minnha. Ġifieri da jaf li ħajpa l-Italja u l-Italja bħalissa it-timijiet li verament jistgħu jinvestu lek biex ismu ma' Juventus l-Inter ta'. Imma hu diġà beda jikkompreni mad-diriġenza tan-Napoli li biex jibqa' peress li s-sena diħan għandu Champions League, iridu jinvestu. Ija, ma tagħmilx f'konferenza stampa quddiem kulħadd. U dikjara pubblikament li kien iddispjaċih li jagħmel meta tqabad u telaq minn Juventus. Jiena naħseb dak iż-żmien li jinġab tliet leagues wara xulxin kienet telaq ftit rasu wkoll. Naħseb li Mhix xejn. meta qal l-espressjoni tal-famuża ta' restorant ta' mid-euro. Eżatt. Ġifieri hemmhekk naħseb li ħaseb illi id-dinja. issa da wara milux fil-programm pubblikament qalab li l-ikbar żball li għamel kien dak. U ma nimmaġinax li kurna xenna nil-potazza ta' Champions sena wara x'kien għamel. U nafu wkoll li meta kien wieqaf minn coach dejjem Turin jara l-partiti tal-Juventus. Ġifieri dana. Ġifieri naħseb illi d-darba is going to come again, imma żgur li mhux ħajamel Biex għod tħabbat l-istess attitudni xi ħaġa. Again, jekk immorru lura x'midfield kellu Conte dak iż-żmien. Inqabluh mal-lum. Kellu l-Vidal, Pirlo, Marquisio u Pogba. Pirlo kien mill-aqwa midfielders l-gen spiċċut. Marquisio kien plejer tagħna, orajt, ma dak iż-żmien ħadd ma kien jaf li għawal Marquisio li mbagħad sirna nafu wara. Vidal l-istess ħaġa ta' ma kienx plejer. Ġifieri fil-verità ħafna mill-plejers. Jiena pereżempju jiena għandi dubji tiegħi kieku Barella qatt ma kien taħt Conte, kienx ikun Barella tal-lum pereżempju, u għandi dubju kbir ieħor Bentancur pereżempju, ħafna mill-plejers li kellna aħna f'da snin, kieku kellhom il-Conte bħala coach. Kienu jkunu l-plejers medjokri l mbagħad spiċċaw, jien ma naħsibx. Bentancur wieħed minnhom pereżempju mal-Juve, mhux Bentancur li hemm mal-Napoli. Ma Tottenham. Ma Tottenham, skużani. Ġifieri jiena nemmen li l-coach jagħmel id-differenza u jiena da snin kollu fil-kritika kollha tiegħi għalkemm id-diriġenza u l-plejers li indaħħalhom. Però jien nibqa' nemmen li dur dejjem il-coach aħna naqasna ta'. L-ewwel Conte nerġa' ngħid kellu soċjetà ma tantx differenti minn di tal-lum. Plejers kellu naħseb għar milli għandu llum kelli kellhom Motta u Tudor, forsi kien iktar komplut dak iż-żmien it-tim, però kellu plejers bħal Vucinic u hekk tal-plejers kontra Ibrahimovic u Thiago Silva plejers. Għal-ġandu fuq Motta. Ħaġa li dejqitna ħafna ma nafsaqlux miegħi jibda il-coach il-kapten kull partita. Apport il-kapten. Jiena naħseb, jiena li nibqa' nsaqsi sallum il-ġurnata kif tista' inti. Wasalt fi 3 kwarti ta' staġun u m'għandekx imqarr. Żewġ players fil-midfield at least illi dejjem ikunu hemm regolari. Kif tista' inti tibqa' orrej tajjeb li tiswiċċja l-players u s-serra ħabba tazzi u hekk hemm ħafna logħob nifhem ukoll. Imma inti jrid ikollok dawk fil-fatt meta ġi Tudor mill-ewwel. F'nofs il-ground at least Turam u Locatelli dejjem hemm at least qed jibni. Mhux hekk. Il-logit tiegħu ftit kienu dawk il-logit ta' ħadna l-peċin. Mal-Manchester City,
Mal-fejn orna mal-logħba, Champions League ta' tlieta minn U ma' City? u s-City hija. ħafna. U barra hekk dak il-numru kbir ta' drojiet li ġab, li kisir. Dak fl-opinjoni tiegħi huwa telf ta' punti Jena kbar. iktar mill-li għalfej għadna bdlu l-captains u l-players, il-mistoqsija tiegħi, minn kajja dal-bidlit ta' players u koll, għalfej għatma bidil il-sistema, per eżempju. Xaħna l-iktar ħaġa stramba li kena kienet il-sistema li fija ħatma kien komplu players li jere ċara. Ġifri da webbet rasu u jekk irid isir vera coach tajjeb kif naħseb li potenzjal isir jibdel. Mela l-midfield. Mela l-midfield, għax aħna kollna letteralment, kulħadd jibbilna l-midfield. Kulħadd. Jiġifieri, mill-ħalloba li rajna, ħalloba jiena hekk bil-bidu tal-istaġun li naħseb dan Mal-Udinese. Dawn it-tip ta' players. Bis-sistema 4-4-2, naħseb li konna nkunu ħafna ħjar. Fl-opinjoni tiegħi. Għan nitkellmu fuq plejer ieħor li stennejt ħafna aktar minni, Vlahovic. Vlahovic li plejer ukoll mat-tim tal-Fiorentina stilla u kien jibrilla fil-ground, jiskurja goals. Ġimana najt beda tajjeb, pero beda jnaqqas bil-mod. Sakemm illum telef post. Jena naħseb li għanki karatterjalment naħseb li mux għattajt li ma kienx les tal-qalb kbir, imma naħseb mbagħad mexa mal-kurrent. Meta beda jara l-affarijiet personalment sejrin ħażin, iktar il-nervja, iktar taħlet tensjoni fih jidher anke waqt il-logħba. Fil-fatt issa qed jissemma li aktar xi jitfa' fuq transfer list. Baqalu sena biss kontra, ġifieri mbagħad titilfu b'xejn. U kif bdejna ngħidu qabel li tilab mal-Fiorentina huwa differenti mill-pressure tal-Juventus, ġifieri jiena bir-rispett għamin mhuwiex player mediokru, ġifieri, ma mhuwiex overrated, għalli overrated, ġifieri il-prezz li ħallsu għalih qatt ma tawonna. Tagħna lob, ġifieri, imma naħseb illi il-prezz ħallas għalih naħseb l-effettu kollha għax inti tinxtara b'dak l-ammont 9 miljun naħseb il-pressure tiżdiedlek ukoll, ġifieri jaf titlarek iktar ar-rasek li inti. Ma daw Steve. Is-salarju joħloqlok apart il-problema li mhux itina dak li stennejna minn għandu, joħloqlok problema fid-dressing room. Għax inti jekk qed jippruvaw naqsu l-pagi u għandu 12 miljun fis-sena jew iżjed issa naħseb tela l-aħħar sena. Għat ma kellna sistema tal-lob li tifavoriħ ukoll, ġifieri l-aspett karatterjali hemm qiegħed li żbalji tiegħu hemm qegħdin, però qatt ma kellna x'aħna fil-verità bej Allegri u Motta, il-mod kif nattakkaw hija pratikament l-istess ħaġa. U tal-kaxxa, Waħdu hemm fuq u daqshekk. u tal-kaxxa, u tittat il-crosses, jekk għandek il-Vlahovic. Tisimgħu. Mhux hekk. Għax tuża l-linji u l-ikkrossi li U kif qed qabel, huwa wieħed minn dawk il-players li min jafu kellu l-Conte pereżempju bħala motivatur, bħala coach, min jaf kien ikun player differenti. Però qed Dejja femur ma xejn ma xi ħadd ieħor issa. Naslubi jibrilla. U tgħix kemm nifku. Il-flow biex tisimgħu biex ġana, imma da player bħal ma semmejna qabel Cop Miners. Cop Miners mal-Atalanta kien stilla ġimana ntefa'. Vlahovic mal-Fiorentina stilla ġimana ntefa'. Però għedna kollox. Jiena li għall-aqwa partita li kellna dis-sena kienet mal-Leipzig u kienet il-partita fejn hu ħadd fideħ, ġifieri jiena kienu ftit wis. Dawn għal-player. Imma meta tkun waħdek hemm fuq dak it-tip ta' player, taf għaddejt 3 snin taħt Allegri taf li waħdu hemm fuq ma jistax joqgħod, kif terġa' tilab sistema ġifieri. Min jikkritika l-Ġuntoli pereżempju għax ma xtrajniex ħafna attakkanti, vera. Imma jekk dan il-coach qed jilablek biss attakant wieħed, x'tambi iktar minn 3 attakkanti fil-verità. Mhux hekk saħalli li mielik favar. staġun kbir. ħafna kompetizzjonijiet. Sa qed nitkellem fuq l-attakkanti kollhom wani. X'inhu? Beda tajjeb. Tinsiex li ġie f'Jannar, ġifieri kien is-suq ta' Jannar jien ngħidlu
suq ta' emerġenza tipo biex tirranġa tifhem ġifieri limitat ħafna. Dawna players li tistenna ħafna minnhom. Għandi question marks. L-istess bħal Vlahovic teknikament għax kultant tinduna anke minn sempliċi kontroll tal-ballun, imma ġew momenti li tgħid Però mal-PSG ukoll l-istess ġrarhom ġifieri huma ħaduh appuntu jiena prezz għali ħafna u mbagħad neħħew tipo għaliex il-PSG jaslu li neħħu meta daw ħarsu xi 70 miljun għalih. Player ieħor Conceição. Jiena konsensaw naħseb Conceição qed mill-iktar li joġobni. Jien onestament naħseb jiena li nżommu, jiġifieri naħseb wieħed mill-iktar players li għata qalbu kull ballun li jtuħ ma jmurx lura kull darba jipprova jidribbil jmur one. Mhux qed jibda mill-bidu. X'inhi l-problema? Is-sistema tal-coach Imma li ġanka Tudor, meta jara ħanajdu. għaxina li Conceição jataqal. Tudor ġi sempliċement għal ftit xhur. Kien jaf jiena kemm iqogħdu jgħidu l-forzi bad niddi, kien jaf li da sal-sajf u daqsi. U l-għażla tiegħu kienet għal iktar milli għas-sistema tal-logħob għall-ispirtu biex jerġa' joħloq l-ispirtu Juventini. Kellu 9 partiti jew 8 kemm kellu rrid jiġib kemm jista' jkun punti biex jitlu Champions League. Dak kien ma kellux bżonn jibni tim, ma kellux kellu bżonn sempliċiment jagħmel il-punti li kellu meħtieġ. Ma il-punt li qed ngħid. Issa, l-għażli tal-coach diffiċli. Aħna mal-Lazio, it-taħwit li rajna minn Tudor, players diħlin ħirġin mill-ewwel, ġifier qatt daħal 7 minuti wara reġa' qalab. L-istess Conceição ta' mhux 7 minuti ma fl-istess taqsima. It-taħwit li rajna dakinhar wera fil-fema tiegħi li Tudor mhuwiex il-coach adatt mhux tal-livell tal-Juventus mhux dak li għandna bżonn aħna bħalissa. Tudor qiegħed hemm. Qiegħed biex iraqqad is-sitwazzjoni u jgħinna fl-ħadd. Forse ħafna mhux naqblu miegħi, imma jiena naħseb apparti li ġal Italja tafu intom kemm jagħtu każ il-lat difensiv. Ġifieri ġal Italja speċjalment il-pożizzjoni li hija Conceição tinżel tgħin ukoll. U naħseb illi Conceição mhuwiex dak il-player. Jew għalmenu mhux ħajtik lajnuna 90 minuta. Però mal-Udinese Conceição. Ma ejja nagħmlu logħba Pier. Naħseb li huwa Conceição pereżempju jien naf il-Ġakkerini iktar irfinat għal-sistema ta' Conte pereżempju. Ma trejta kien tista' players li attakka, ma saħna ngergu ma narawx il-lum. Imma badek ta' toqgħod tiddefendi biss. Jowsal nafsi għabjek u jekk l-affarijiet imorru tajjeb u jkolli bżonn għajnuna fid-difisa naraw minn. Jew kella nirriskja tal-qiegħda u nisfruttaħ. Maħna meta kritikajna l-Tudor, qed ngħidu kien hemm momenti fejn aħna kellna bażikament players kważi eżatt u xort ma kienx qed jilgħab. Ma u daħal wara, daħalu. Ġifieri. Però għal-fatt li tiddefendi u ma jiddefendix, jiena il-Juventus nafhom jinżlu fil-ground u t-tim avversari jibżgħu mill-Juventus u jiddefendi, mhux ninżlu aħna diġà bil-mentalità illi ħan iddefendu t-tim u nilagħbu. Tifhimni, mhux qed ngħidlek mal-Milan, mal-Inter u hekk ta'. Tifhimni, jiġifieri jekk toqgħod tiddefendi inti tittattakka, ġifieri titplayers b'dik il-mentalità li ma jibżgħux imorru. Jien naħseb ix-xewqa jien jżommuh, naħseb din kull ma qed jagħmlu bħalissa hija logħba biex ibaxxu l-prezz ta' jiena hekk għandi feeling ta' ġifieri bħalma kienet ta' Quadrado ta' snin ilu. Jew iġġed bussem. U ma jafu li l-plejer irid il-Juventus, allora jgħidu lek nilgħab il-logħba li dana ħajbqa' jimsisti biex jiġi miegħi, allora il-Porto jkollhom ibaxxu l-prezz. Jien naħseb dik il-verità ta'. Imma bħala Conceição jiena jogħġobna ħafna kemm qed ilgħab mat-tim nazzjonali Portugiż, jiġifieri one of the best. Conceição kellu jkun ir-riserv. Aħna din insewa, Conceição kellu jkun ir-riserv jew ta' Yildiz jew ta' Nico Gonzalez fil-verità għal-momenti tal-istaġun Semmejna wkoll fil-bidu ta' din diskussjoni l-injuries li kellu tim Juventus. L-injuries jaħseb minnhom batew ħafna, bata ħafna tim u kif qal Pier ħaġa tal-skantament kif il-plejers tagħna jkunu ma jirkupraw u plejers ta' timijiet oħra jiġu ftaħħom wara ftit ġranet. Din hija ħaġa li għajdilha għaddejja snin.
mhux biss l-injuries, anki il-preparazzjoni fil Ma l-medical staff qed jagħmel xogħol allura. Dik il-mistoqsija tiegħek. Għax jiena ma nemminx illi Taf kemm il-darba nbidel fil-verità f'dak. Ejja ma jenna ngħid possibbli min għandu l-istruttura li għandu l-Italja. Min? Għalhekk tiġi il-problema. Għandek medical staff għalda. Jista' jkun il-pre-season kif qed issir. ċe minn daw ma nis professjonali, ver mux ħankun jien li nġġudika taf kif. Għallu. U bat, melux, kien hemm intervista ma' Evra. Evra dejjem taħt Allegri kien. U kien fuq mejda ma' Gary Neville u l-oħra nsejfin kien. U għallhom meta Tevez ġenni biex niġi mal-Juventus, għallhom nżilt, għallhom kif trenjajna l-ewwel darba, għallhom min ibattal-lista u kunaħa, minn mejjed blej għannaħa l-oħra, għal-mort fuq Tevez, għallu metlix li għawdak tibta training għawnek. Għallu apposta, għallu xinkella ma konx tiġi, għallu għatma trenjajt, jibes, daqskem trenjajt l-Italja. Ġviri da, taħt Allegri kien. Pero kienu xini l-problema? kien għadhom is-snin ta' wara kont. Eżatt, Aħna mbagħad l-aħħar snin ta' Allegri, tal-ewwel Allegri biex niftehmu, minn hemm il-qudiem aħna bdejna nillaxkaw f'ħafna affarijiet. Ġifri aħna fi żmien Conte u l-ewwel snin ta' Allegri ma kienx ikollna plejers li ta' parti jistri jmorru jiskijaw pereżempju waqt il-partita, kif ġrat wara għax rajnihom dawn l-affarijiet. Jiġifieri daħlet ċerta telqa. Wara Cardiff hemmhekk il-Juventus marfux jibdlu meta kienu on top. Mbagħad spiċċa kellhom jibdlu meta ikrolla kollox u diffiċli tibdel ma trid. Sarri jekk ma ħarx jisewwa fis-sena li għamel mal-Juventus. Stqar li l-iskwadra kienet inallena. U rebaħ il-lig. U rebaħ il-lig. Rebu, jena naħseb sarri xi darba rridu niżorbu skuża wkoll bħala supporter sa ġifieri għax dak it-tim li kellu kiseb l-aħjar li seta'. Ġifieri. Inkomplu tkellmu dwar darba dwar id-difiża Juventina. Difiża li pereżempju li spikka huwa Gatti. Player li anka skurja ċertu goals importanti. Mbagħad beda bil-mod isu naqsuh mill-ewwel 11. Kien hemm xi differenzi bejnu. Bla dubju, nineħħih minn captain mbagħad reġa' daħlu għax jisu ma kienx hemm options tant kien hemm injuries fid-difiża ġifieri semmejna l-injuries. Naħseb fid-difiża dis-sena rekord li qatt ma niftakar illi kollu daqshekk injuries fid-difiża. Rekord ta' injuries. U batajna ħafna kif diġà qabel bi Bremer. Bremer iva, ma ovvjament. Kolonna fuq wara. Kolonna. Però mbagħad ovvjament tant kien hemm injuries illi ma kellux option lab xorta bih, però xorta neħħilu l-faxxa tal-captain, ġifieri xi ħaġa ġara żgur. Però apparti minn hekk, apparti l-injuries li qed insemmu u d-difiża, jien nibki meta nara, eżempju players bħal Hajsin, tara kontrat ma' Real Madrid u aħna tipo Armenijs. Jien naf hemm players oħrajn żarsu li neħħejna ħafna. Ġifieri naħseb bdejna nsemmu l-Ġuntoli u Motta, naħseb dawk żbalji korroħu ukoll apparti fil-ground. Il-budget biex jinġiebu l-players. Kellhom il-karus kien il-players iż-żgħażagħ, dawk li kienu ġejjin minn next generation. L-iżbal kien illi jekk inti ħadd neħħi l-ħwiesel, nippretendi li inti ġib acquist aħjar minnu. Imma li xiex neħħi, ħan xiex ma tarma Mela, appuntu għax l-Italja hemm it-tendenza u li l-kbir tirbaħ mill-ewwel. Mela allura nġibu l-flus minn hemm u nippruvaw nġibu xi ħaġa aħjar. L-isbal kien illi ma ġibna l-ħadd biex imbagħad Diċembru ġibna l-Lloyd Kelly. Fi stat emerġenza u l-kontrat kif inhu għastejt ġibtu b'selfu daqshekk dan iridu jixtuh bil-fors probabbli. Ġifiera jindab kollox sewa x'sabux miljun. U għedin naraw il-konsens għaw 30 miljon u għali.
Roħna wkoll anke kif isiru l-accounts fid-dinja tal-futbol illum bil-forzi ta' wara plus Valenzi u bil-forzi tbieħ iż-żar. Tim bħal Juventus m'għandux tħul ieħor bil-forz minn dawn l-affarijiet. Ġifieri aħna dirridu nirrazzinjaw rasna aħna da żar ħanibqgħu nitilfuhom. Ġifieri aħna maħniex tim, ġifieri ftit ta' snin oħra Yildiz kif jippikja ħanbijawh. Di tista' ma tara xejn, ġifieri hekk qiegħda s-sitwazzjoni. Illi jekk jiġu wara ewwel erba', jekk jiġu wara ewwel erba' u Champions League. Xorta wieħed minnhom jinbieħ. Però at least ħadd xi ħaġa minnu. Il-prezz il-ħaqtu għallejtu. Dik il-problema. Ġifieri għas beda, għas tajtu ċans. Ġifieri aħna Romero minna minnu Valenza, tlifna minnu da. Biex daħħal l-Atalanta u l-Atalanta bijaw 50 miljon. Ġifieri da. Ta' kemm żmien aħna konna nagħmluhom dawn tipo l-Vieri u tbieħu somma fenomenali. Illum qasadna kapaċi nagħmlu. U hemmhekk qed tfalli d-diriġenza tagħna. Però taraw plejer żgħar promettenti hekk semmi Savona pereżempju. Le Savona jimma. Mhux qed ngħid li huwa xi plejer. Naħseb li għandna vera tajbin. Ma meta kellna bżonn noqdina. Ma ħanejlek Savona għadu green ħafna, ġifieri Savona għandu bżonn imur ma' ċatt. Ma tinżajr coach li għafi ħofsi forti. Maġġuni tiegħi qed tara dawn l-ħallobbi titolari lill-Alberto Costa huwa ħafna jaħdem. Ma nafx da jiena mela nġib da somma ta' 15 miljun. U issa daħal mal-ewwel 11 da. Dik misteru ieħor, xi ħaġa kien hemm. Għax kien plejer ma talbux Thiago Motta, sempliċi l-mistoqsija, ġifieri plejers li rid Motta kienu Kolomani daw li ġabu bis-self. Prestazzjonijiet, l-opinjoni tiegħi tajbin. U plejer fast, jagħmel l-iżbalji tiegħu wkoll bħal kulħadd imma. U nerġa' ngħid jekk jiġi Conte huwa tip ta' plejer li jfiti ħafna fil-logħba ta' Conte. Jien raħeżu Aleksandro tal-bidu. Qabel. Biex tal-aħħar staġun. Hopefully. Mela, kif wasalna minn dal-istaġun, kif diġarna l-Juventus qegħdin ħarsu sal-raba post. Dak huwa l-unika objettiv. Jekk ma nelqux dak, naħseb li jkun Ovvjament, ekonomikament għandek mal-Lazio mal-Roma. Ekonomikament għandek il-flus minn Champions League, għandek biex iżżomm il-players li għandek it-tajbin biex niftehmu għax ikunu attratti minn timijiet oħra jippreferu jilagħbulek fejn minn Champions League. Biex iġġib players ġodda dak li jkun jippreferi jmur fejn minn Champions League, ġifieri ħadd effettwak. U anke l-coach li ġej, insemmu l-Conte. Peress li m'hemmx Champions League ukoll. Jekk il-Juventus ma jitlux l-Ewropa jiġi. Ma Napoli mar. Jiena nemmen il-coach li ġalista. Jiena nemmen il-Champions League jew le. U biex tarma trid li tkun lesta. U naħseb ilha lesta minn meta ħatru l-Tudor naħseb ġifieri. Però li tidħol fil-Champions League huwa pass importanti. Ma naħsibx li ħajħares lejn l-affarijiet. Tajjeb l-Juventus. Kieku kellu offertamenti ieħor ngħidlek li kienet tagħmlu ftit differenza ejwa. Għamilha magħna u għamilha man Napoli wkoll. Eżatt. Mingħajr Champions League. U fadlilna għax aħna qegħdin nikkonċentraw biss fuq fadlilna World Cup ta' li dinja tazza potenzjalment importanti ħafna li kulħadd qed jara kważi żejda bħala jsa fastidju ma fil-verità fiha prestiġu kbir speċjalment jekk diħa tibqa' matul is-snin u biż-żmien di ovvjament di hija flok it-tazza interkontinentali bażikament jiġifieri aħna qed tgħid qed issir champion tad-dinja fil-livell ta' klabb. Jiena jiddispjaċini ħafna din hija l-ewwel edizzjoni, jiddispjaċini maħniex armati pereżempju biex tgħid ta' figura sabiħa fiha din. U nispera li f'dawn l-10 tim ta' suq li ħajkun hawn l-ewwel 10 tim ta' Ġunju, nispera li ċerta kwisti jsiru forsi ma Nisperaw li dak tawallu figura tajba. mhux hekk. Wara dak id-diżappunt. Għax dik tista' tibdel anke l-istaġun li ġej, tista' ġifieri Tista' tagħmel pass tagħmel dak il-boost għall-istaġun li ġej. Però hemm anke timing ta' players tas-self hemm min ħajitlaq qabel il-World Cup. Taf kif? Hemm ħafna. Isek diffiċli biex iżomm it-timma u talija dik kif ġiet. Ħajġebda. 10 days. Eżem dik pass fiha dik. Plejer li ħoġobni ma tantx jiena tal-ġemp ukoll goalkeeper. Erin. Jiena għalija meta daħal Perin għadad miru 100% salvana minn ħafna lobiet u minn ħafna selfiet. Jiena naħseb Perin huwa wieħed minn dawk ukoll li semmejna qabel li bdejna ngħidu Thiago Motta meta jħossir xi ħadd
powerful iktar minnu, itiħna għal-ġenb. Għal-gatti, naħseb li wkoll kien hemm xi noqqasijiet bejniethom. Għal wara Perin bil-pulit, dak kien is-sinjal. Però Perin ma ninsewx kienu wkoll involut f'dil-kwistjoni tal-lob tal-azzart illegali u dana fil-fema tiegħi ma tistax tkun leader ta' tim, ġo tim, u fl-istess ħin toqgħod tikkumedja bla l-affarijiet u ddaħħal il-sħabek f'daw iċ-chats u dal ħafna affarijiet daw se taġabna fit-trabil jiena onestament nispera li Karim pereżempju dis-sena jkun qed daw il-chat. Faġoli. Ġi daw hemm riskju kbir f'daw l-affarijiet. Vera, però fl-istess ħin kulħadd jiżbalja u Semmejna dan is-suġġett huwa delikat ħafna. Jiena kont meħed minn daw, kuċċi qudiem kont ngħid. U kieku nemmen li kieku l-Juventus kienu Juventus tal-passat. Ħaġoli, wara bżgur, Mhux hekk. ġifieri apparti li llum l-affarijiet inbidlu l-ġenerazzjonijiet inbidlu. Imma dana għandna provu oħra. F'Jannar kulħadd irrabja għax sellif tajni differentino. Apparentament dawn mhux se jżommuh. U ħarġet open illi l-problema hija karatterjali. Issa jiena diġà kont għamilt id-domanda bejni u bejn innifsi ma kif xi artikli niftiem. Naħseb illi bħala soċjetà il-Juventus iddeċidiet illi f'Jannar ittieħ lill-Fiorentina sinjal li hemm xi dubju fuq. U meta ngħid dubju, kwalunkwe dubju li jerġa' jirkadi li kien li hemm xi dubji oħra fuq futbol, dak Fiorentina apparentement ġew fl-istess opinjonijiet li kellhom il-Juventus. ma kienx konsistenti. Mhuwiex konsistenti. Ara mill-lat uman da kulħadd jisbalja, kulħadd ħaqqu ċans, second chance jiġifieri mill-lat. Però meta tkun futboler u speċjalment meta tkun f'każ bħal da, ġifieri da mhux żbaljat fuq affarijiet esterni, da żbaljat fuq affarijiet marbutin mad-dinja li inti fiha, tifhem? Jiġifieri da fil-verità kellu bżonn bidla, l-ewwel qed anke mill-lat uman kellu bżonn bidla jinqat' anki bħal ħafna nies oħra jkollok meta tagħmel meta tiġi fil-moment il-baxx kollu bżonn bidla biex inti terġa' tkun, tifhem? U jien naħseb ukoll fil-verità, jekk irridu nkunu onesti, bħalma qedna fuq Savona u anke fuq plejers oħra, jien xi kultant naħseb li meta niġġudikawhom daw persuni narawhom li kienu fil-youth tagħna, għandna ċerta simpatija ekstra li hom nkabruhom ħafna iktar milli huma. Ġifieri naħseb Faġoli mhuwiex il-midfielder mhux il-Pirlo definittivament u laqqas huwa l-Marquis, u ġifier mhux ta' dak il-livell li hemm, tifhem? U jista' jagħti l-każ ukoll li l-Fiorentina mbagħad fil-verità ma kienx laqqas l-ambjent ideali għalih biex hu jerġa' joħroġ l-aqwa tiegħu. Fil-100% li bniedem għandek dejjem jiena ma naċċetta qatt, ma naċċettax il-fatt li inti għandek dik l-opportunità u qiegħed dawk il-livelli. Dawk il-pagi u taqqaf dawn l-affarijiet bir-rispett kollu. Għax li dan ma nafx trajt karozza, soq saħtek fit-triq u nifhimha. Bħal Vidal. 20 sena, jew bħal Vidal ma jistax jarabar. Imma li inti fittex suġġett bħal dak ta' vizzju, ikraħ, f'opinjoni tiegħi daqs id-droga, sewwallu. Meta inti qiegħed f'dak għandek dak il-ġid kollu, dak l-opportunità, fejn ħafna żgħażagħ jixtiequ jkunu mifluhom. Fejn ħafna nies iqumu fil-5 ta' filgħodu biex imorru għax-xogħol għal 1000 euro fix-xahar. U inti għandek dak il-ġid kollu u taqgħod. U għamilha qal minħabba boredom. Ġifieri dak kien ikun ħafna ħin m'għandux jagħmel u kien jispiċċa bażikament biex jimla l-ħin daħal tal-vizzju. Issa dina apparti kollox jiena PlayStation jew hekk, mhux hekk. ħanajdu kif inni jiena nemmen pereżempju fi sports oħra l-Amerika, pereżempju fil-basketball, il-plejers jingħataw anke ħafna għajnuna psikoloġika maturisti, mhux ġast meta jkollok problema, minn biex iqawwuk. I'm sure illi fl-istaff hemm min joffriha għax jiena Għalhekk kif tkellimna qabel fuq il-eventi li għandna dawn l-affarijiet. mhux hekk jiena. Għaliex il-gazzetti kultant biex jaljanaw minn xi ħaġa li jkollhom xi jaqsmu ċertu klabs, nerġgħu naqbduha fuq Faġoli u fuq Tonali. Ma tidaħlu Vlahovic. Apparentament, enuħ biex ħallas Vlahovic. Vlahovic. Mhux hekk Kif qed tgħid inti,
Jiena qiegħed fit-timja u jiġi xi ħaġa, l-istess kont nagħmel. Imma daw setgħu ġew fitħabil ukoll. Mhux hekk. Hija inti m'għamilx id-denunċja. Għalhekk jiena esperjenza Ġifieri da tiġi kompliċi fil-ġustizja sportiva tiġi kompliċi. U ma nafx kif għadu ma qamx każ ieħor. għalhekk Perin għandi d-dubji tiegħek kemm jibqa' Juventus għax Perin apparentament dak kien qed u qed jissejdan il-plejers oħrajn biex jitlu f'daw il-xismu. U meta jkunu hekk ikunu kompliċi, allura Pier semmejt il-Tonali. Taħsbu li jiġu mal-Juve? Jiena rridu, Jiena jiddependi minn. Naturalment, Newcastle huma klab finanzi saħħithom. Klab Ingliż, għax klabs Ingliżi qegħdin tfarru mill-klabs Taljani. Musta timpressjonhom billi taqbad kub 70 miljun, 80 miljun jitulek kemm faqqasu bajk. Dejjem jiddependi ħafna mill-plejn. Jekk il-plejer jgħid jiena rrid imur hemm, it-transfer isir minn hawn jew minn hemm, neħdu l-każ fuq miners, s-sajf li għadda, neħdu każijiet fil-passat, Matthew Pali jiftakar sewwa u inti Charles Emerson imma Roma, jekk plejer jgħid jekk jiena. Rikkibu li rrid jiġi. Però ovvjament kif qed tgħid il-Premier huwa b'saħħtu hemm naħseb livell għoli ġifieri mhux ħatqablu mas-Serja bħalissa. U diffiċli biex plejer jattratta ruħu iktar li s-Serja meta għadu kemm ilu ta' sena, sentej, għax kellu tinsiex li kellu il-problema bħal Faġoli ukoll għax qegħdin insemmu biex inġibu l-Tonali. U kellu. Ġifieri l-Faġoli ma naħfrulux, nġibu l-Tonali. Allora minn ħaġa ngħaddu għall-istess ħaġa. Dwar il-parti ta' Juventina, saqsikom, kif taħsbu li hija l-approach tal-partitari meta dawk li jmorru l-ground, mhux bħalna li segwu fuq it-televiżjoni, partitari li jmorru ground Juventini, taħsbu qed jikkonkorru għandhom fiduċja fit-tim, naqsintilhom il-fiduċja. Jgħidu jew le mhix bbażata fuq il-fiduċja fit-tim, l-ultras nafu l-problema li kien hemm fl-aħħar snin hija problema li kellhom l-ewwel Manjelli personalment u mbagħad qatawlhom is-sors tal-inkam tagħhom, ġifieri, u ġifieri m'għandux jaqsam mal-wirjiet tat-tim, m'għandux jaqsam mal-riżultat, m'għandux jaqsam ma' xeħlib mal-boots. Minn fuq mal-ġustizzja ġi Viktor Agnelli. Mhux hekk. Mela bħalissa bdej każ gravissimu fejn kien qatlu n-nies, il-qatlu n-nies nies. U isu xejn mhux xejn, u naqtaw is-sentenzi meta tkun festa ħalli l-gazzetti ma jġibuhiex u nagħtu logħba sospiża u l-oħra sospiż logħba wkoll. U Agnelli ġietu isu kienu l-prinċipnes tal-affarijiet. Meta Agnelli kien dak li finalment u r-rapportu għamil każ, ġifieri. U daw kienu jċemplu għall-1000 biljett, mux qed nitkellem fuq żewġ biljett, ta' kienu jċemplu għall-1000 biljett ta' ġifieri fejn l-affarijiet qed nitkellmu. U dawn kienu involuti bħalma kien fil-kassana wkoll ta' ġifieri kemm dak l-involviment anki tal-mafjiet u dal-affarijiet, ġifieri dawn huma każijiet gravissimi. Il-Juventus naħseb imxew b'mod biex iżommu l-affarijiet kalmi. Il-każ tal-Inter jidher kien iktar differenti għax tal-Inter kienu jmexxu l-barijiet, il-parking areas, ġifieri kien hemm ħafna iktar involviment ta' dawn il-laqgħa. U hemm link li ġew iffurmat kumpaniji li uffiċjalment ikun moħħdu warajh. Imma finalment mbagħad kif qed int Pier, mal-Juventus il-ġustizzja sportiva mxiet mod u aħna bħas-soltu qatt ma morru l-patteġġament u kollu dejjem nibqgħu nimplikaw fuq dal-affarijiet u nġibu dejjem iktar kbira fuqna. Ġifieri jiena għalhekk kontra. Ftit jafuha għax aħna nitlu fil-fond. Il-Juventus l-ikbar problema li għandha fl-Italja hija istituzzjonalment. Politikalment għaliex għax il-familja investiet barra mill-Italja. Il-familja pratikament taxxa ġal-Italja ma tħallas għax l-Exor trasferit kollox lejn l-Olanda u pajjiżi oħra. Ġifieri meta John Elkann jiġi msejjaħ biex imur il-Parlament u ma ssirx ta' xejn. U il-kuntratt tal-Ita Airways waqaf mill-gvern proprja minħabba b'dir-raġuni ġifieri. Però jien għalhekk xettiku ħafna għax kemm aħna naraw il-lat sportiv
Però nies bħal Ferrero u Scanavino daw irridu nifhmu da Ferrero huwa l-awditur personali ta' John Elkann ta' ġidu x'qed nitkellmu fuq ismu. U Scanavino dak kien fil-kors miegħu ħabib intimu tiegħu, imexxi l-kumpanija tiegħu. Jafdom bajna magħruqa. Daw nies li kellna bżonn ktiera, imma mhux franċajn. Għandek bżonn nies oħra magħhom. Supporter ikun irid jara il-bniedem tal-futbol. Però kieku jaslu r-riżultati ninsewhom. Għanna tajdu daw qed nagħmlu diskussjoni għax it-tim Juventin jinsab fejn jinsab għax meta jkun fil-glorja kważi ma tantx inqalgħu problemi, imma għal itkellem dwar il-partitarji tarawhom jagħmlu pressjoni fuq il-tim, fuq il-plejers, pereżempju meta kien hemm Motta ajruh fil-miftuħ ajruh. Tistennija wkoll li tinsiex. Però hija normali, hija minn tagħmel sens li daw kif bdejna ngħidu pagi miljuni. Meta biex inti tmur tarhom hemmhekk, għalina hemm min jagħmel sagrifiċċju kbir biex jitla' jarhom. Tifhem, jien nipprova nagħmel kull ċans li nsib nitla' narhom imma kultant ngħid tittara kemm ta' fuori titla' narhom dak il-pagi u mbagħad tara. Tifhem ġifieri inti titla' hemm, jien insertajt lajt waħda mill-logħbiet kienet mal-Eintracht dis-sena dal-istaġun. Ġifieri logħba sħiħa jtuna l-aħħar ma kienx perin. Tindanna tom fuq il-flus mur tarhom għalli holiday xorta, ma tippretendi li dawk il-miljuni kollha at least tirrispetta l-flok. Ġifieri meta inti ma tirrispettax at least fl-arma bil-fors issa li tajjar ma naqbilx magħha x'ina nemmen illi baħri tajjeb baħri fil-Maltem mhux fil-Prazzi. Ġifieri it-tim issa iktar għandu bżonn is-support, imma d-delużjoni bil-forsa. Meta bdejna dejjem minn dik il-perjodu ta' draw wara ieħor. M'hemm fiduċja fil-coach, fil-players, u ma tanke l-partitarji. Meta riżultati ma bdew xejn, ma żmien għall-ewwel kulħadd isu beda think out għax il-proġett kien ġdid nagħtu ftit ċans. Imma mbagħad meta ġejna ċerti mumenti deċiżivi u bdejna naraw li dan il-fiduċja kważi toħoq ta' tasallum għax tgħid Vera u fl-istess ħin eżempju nieħdu l-Inter ma rebħonniex. Logħba. Ġejna minn dak id-drojiet. Nibdew jgħidu. U dal-problem li qed insemmu. Jien naħseb ukoll ħarġet il-firda, il-ħafna firda li hawn bejnietna bejn minnu favuru kontra Allegri għax dik bqajna nġorru wasallum. Ġifieri nemmen li hemm inħabbos li dis-sena kellna dir-riżultati wkoll, ġifieri għax ippruva qishom li x'ismu. Min kien pro Allegri. Min kien pro Allegri, naħseb minnhom kien hemm inħabbos għax qishom ħadu jisu raġun snin ta' qabel. Għax ħajtu l-Allegri għara ġaral. Issa, jien nispera li għal-sena diħla Conte, jek jiġi Conte u min ikun coach għal għas iġib xej jaqta bejnietna u nifku mill-littika Conte mux Conte u Allegri mux Allegri. Ma di probabli għaddejja ta' Allegri. Le, jek Allegri mur ma tim ieħor ma naħsibx jien. Allegri għad ma mar ma tim ieħor. Kif tkellimna fil-bila diskussjoni Allegri. ħafna. Jiena Dawk il-rep ta' skudetti konsekutiv. Ejki għax kompetali, bil-materjal li kellu, għamil ħafna. Imma xorta ngħid mingħajr l-ebda għandi rispett bil-leħ ġifieri bħala coach u tagħna ħafna, xorta kien wasal is-żmien tal-bidla. Wara ċertu żmien ejwa. Anke meta jagħmel ċertu mod. Ma nafx għali jinżal. għal-Mettju ċerta saħħu saħħu. Ma nħu pjaċir ħadd xina Juventus Kif konna naraw dal-aħħar jinżal li jekk isabtu wala kif taħel ġmil. Ma dik hija l-wej tiegħu biex wara 3 snin irbaħna tazza u rifinajnija tappanna dak il-ferħ, dak il-ħafna kummidi fil-verità ta'. Dik il-ferħa aħna tappannija b'dak il-ħafna kummidi li kien għamel u l-ħafna affarijiet li nagħmlu wara. Ir-riżultat ta' staġun żmien. Jekk mhux aktar, ħallew wisq waħdu jidher huwa kollox, is-soċjetà kienet sparixxiet totalment. Ejja ngħidu l-verità. Jiġifieri da ħanejtek il-bniedem uman f'xi mument jew għax Imma taħsbu li naqsitlu l-motivazzjoni allura. Anke
konferenzi. kien diġà wasal. Qed jidher huwa s-soċjetà. Saqqa fuċċu mal-ġurnalisti dejjem. U xi ħadd kien wassallu illi ġuntu li diġà kien beda jintaqa' ma' tiegħu ħolta biex Ejja, ma ifimni anke li pi spiċċa ħażin ukoll magħna l-ewwel li pi, imma ma dak l-affarijiet. Jien naħseb ġifieri u jien naħseb is-sena d-dieħla Allegri jekk verament kif qed jisem ħajmur jew man-Napoli jew x'aktar mal-Inter jew anke mal-Milan, ikun avversarju naħseb li tinqata' xi ftit din il ta' minnu favuru kontra Allegri. Għax ħajkun avversarju mhux sempliċiment jagħtem tagħmel full stop fuq Imma għalafna diskot fuq Allegri għax għamil periodu kellana fil-glorja. Mbagħad għamil periodu li niżilna. Ġifieri għandu l-mertu tiegħu għax ħadd ma jsejna l-mertu, ma għandu l-mertu wkoll. Inżilna mhux biss teknikament fil-pitch, inżilna bħala soċjetà. U inti meta ma jkollokx it-tmexxija f'qulunkwe ħaġa hekk. Qulunkwe ħaġa hawnhekk. Hawnhekk għandna klabb, għandna ġmiel ta' klabb hawnhekk. Għax dejjem kien hawn laqda, kien hawn xogħol tajjeb fil-passat u hawn xogħol immens fil-preżent. Għax il-preżent meta jkun il-passat kollox hekk, meta ma jkollokx fuq tajjeb sa tikrolla. Jekk ma tkunx maqut, iktar u iktar. Illum jew għada sassi bil-ħajt. U kien hemm moment illi l-età tat-tim tikber, ġifieri inti dejjem tasal f'ċertu f'mument illi titnaqqas l-average age. Ġifieri hemmhekk fejn tidħol il-kapaċità u mhux easy, ġifieri da bħalma kien ġranna kif bdejna ngħidu qabel Ġukonte. Ġifieri ħafna players bħal Krasic. Il-moment tal-bidla kien Cardiff. U ma saritx il-bidla għax kien waqqafa, għax kien waqqafa storikament din fuqha Allegri waqqafa dik il-bidla. Ġifieri baqgħu għamilna sentej komplejna nirbħu, għamilna sena ta' sarri bqajna nirbħu, ma bl-inerxja qisna u mbagħad ħarġu d-difetti kollha u meta reġa' ġiel seta' jsolvi l-problemi tiegħu stess. Ġifieri. Ġifieri jiena raġunijiet vera ma nafhomx għax ta' ġewwa jkunu jafu raġunijiet naħseb li hemm raġunijiet għal xi marra tat-teffa. Ma jibqa' l-fatt li tajna arma dik waħda minnu Marotta mbagħad wara telaq minn magħna isu żvoga u rajnieh ċerti lobiet anke meta jilagħbu interview jinġuna mill-espressjoni tiegħu. Il-mod kif spiċċaw kienu għamlu konferenza stampa niftakar li son spiċċaw tajjeb. Ġifieri b'rispett lejn xulxin. Eżatt, ovvjament kif qed tgħid inti aħna ma nkunux nafu. Kienu l-iżbalji ta' Andrea Agnelli hemmhekk, ġifieri hemmhekk. Għax issa fid-diskussjoni tagħna s'issa qatt ma daħħalna l-Agnelli u fil-verità ħafna mill-problemi li għandna llum imorru hemmhekk ta' ġifieri. Ġifieri anke tieni Allegri. U għal kulħadd. Issa wara kellu pożizzjoni flieka u da għamlilna ħafna ħsara fil-gol. Ħafna. U għadna mbagħad wasallu. Wara tkellimna fuq dan l-istaġun u forsi l-istaġun li għaddew u l-passat u Allegri u hekk. Nitkellmu fil-futur, the way forward. Darbu li għandu jsir barra l-coach, barra l-akquisti, players li rridu nżommu, players li rridu nneħħu. Nissaħħu bħala soċjetà. Jekk maħniex ħanissaħħu, norganizzaw ruħna sew. Ġifieri jiddetajt amministrazzjoni. Amministrazzjoni u kif dejna ngħidu. Amministrazzjoni mhux biss ekonomika, sportiva. Dik l-ewwel ħaġa sportivament l-amministrazzjoni rridu nkunu armati b'nies ta' ċertu livell u rispondex ta' ċertu saħħa. Fl-istituzzjonijiet. F'kull grad. Inkella sa nibqa' kulħadd jgħaddi Għax hekk ikollok grad jew żewġ gradi ta' livell baxx ħanajtek, allura kollox jikrollja. Però ma nemmenx li rrid jinbidel anke bħala tim, ma nemmenx li rrid jinbidel biċċa kbira tat-tim, ġifieri player tajjeb hemm ukoll, ġifieri ma kienx kollox ħażin dal-istaġun. Ġifieri nemmen illi jekk jiġi coach u kif dejna ngħidu
hopefully ġveri nemmen li diġa hemm il-ħsieb ta' minnu l-coach jew diġa hemm qbil. Għax importanti ma jistax jibda l-preseason u għadu għadna ma nafux minnu l-coach. Qed jissemma wkoll, tra parentesi, mhux jissemma Del Piero. Del Piero Bħala dirigent. Mhux bħala dirigent biss, anke bħala. Minn Del Piero aħna nafu bħala plejer u nħobbuh u tagħna ħafna ma jfissirx. Eżatt, ma jfissirx li ħajġi bħala dirigent daw jagħmel miraklu qed tifhimni. Ma mhux il-miraklu. Daw plejers kbar, mhumiex dirigenti kbar. Anke Chiellini, Bezzani ta' ma nafx. Chiellini aħna daqat ma kemm ma m'hemmx istudji f'dak il-qasam u hekk. Mhux hekk għadu bidu bħala dirigent. Tagħna s-supporters. Bħala anki jiena bħala supporter nixtieq Del Piero pożizzjoni. Iktar minn nibdew nħobbu l-Juventus bija. Li hu Del Piero Sir dirigent. Però Pier, hemmhekk tara tal-plejer li l-Juventina nsemmina dejjem il-Del Piero u l-Buffon. Meta nislu Serje B, imma bħala plejers. Però ħajkollok il-konti, vera ħajkun konti, ħajkollok it-tip ta' profil. Diġà mdaħħal meta jidħol fid-diriġenza. Il-lum, il-ġenerazzjonijiet tal-lum, fej anki plejer jekk jiġi offru 1 cent iktar. Bla dubju. Jiġifieri dak iż-żmien spiċċa. ma tafux li Del Piero tibqa' Juventina. Mhux ma jiena nerġa' ngħidlek nixtieq, però jiena konvint li fil-moħħ tal-proprjetà illi daw diffiċli biex jippermettu l xi ħadd isir ikbar mill-klabb. U Del Piero b'saħħtu ħafna. Del Piero b'saħħtu immens. Għandu following kbir. Apparti li Del Piero u nibqgħu xorta bl-istess problemi. Ġejġ rimbat, ħanejdu għax Del Piero ma solfix il-problema, ħanombraw. Allura jiena lija ħjar nibqa' fil-Del Piero bħala plejer tal-Itana. Ma semmejx Totti daħal ma' Roma, ma m'hemmx. Capello. Capello meta ġipillo coach. Inna lija ma mhix affarijiet kbar. Ma' żmien għad ikun hemm ċans li għal Del Piero jidħol fis-soċjetà. Mhux għalissa iwa, imma Jien naħseb is-soċjetà minħabba anke l-ġlied li kien hemm bejn John Elkann u Andrea Agnelli. John Elkann illum mhux se jitlaq minn idejh il-kontroll tas-soċjetà. Ġifieri nies bħal Ferrere u Scanavino hemmhekk ħajbqgħu jekk mhux huma jew xi nies oħra ma nies tiegħu hemmhekk ħajkunu dejjem. U jien nemmen milli nista' nifhem jien milli nara jien naħseb ħajkun hemm il-bidla tal-coach u probabbli ħajkun Conte għax jisa kważi open biex niftehmu. Jalla jkunu jiena nixtiequ ħafna lura. U nemmen ukoll li iktar il-qoddim forsi lejn Ottubru hekk meta jkun il-calcio mercato dal-affarijiet naħseb jibdew jirraġunaw fuq li jibdlu l-ġuntoli u l-parti tal-erja teknika jgħidu. Ġifieri għax ma jagħmilx sens li tibda issa tagħmel ħajamel l-ewwel ta' Ġunju hija ġimokra ta' F'Ottubru ħajinbidel il-bord tad-diretturi nafu żgur, ġifieri dawna dak iż-żmien ħajsiru dal-bidliet u ħajkunu bidliet hekk naħseb kif qed ngħid jien ta' ġifieri ma ħsibx kif qed jibassru ħafna ħajkun hemm xi taqlib totali jew jiġi Platini President qed jissemma. Però rridu nistennew ukoll meta hekk il-Juventus jispiċċaw ir-raba' post jew le. Però milli jidher Titħol fl-Ewropa ma tidħol fl-Ewropa. Id-darba mill-ewwel qal meta keċċa il-motta mill-ewwel qal li lest joħroġ jerġa' l-flus biex jagħmel tajjeb għal dak it-telf ta' ġifieri u r-raġel determinat bid-darba jidher minn drabbja. Għaliex dejjem jingħataw il-flus meta bil-Malti jsir it-taffriġ, meta jsiru l-iżbalji. Għal xiex? Ma nħux interess qabel nara x'deċiżjonijiet ħajjittieħdu u hemm nitfal flus. Għax kien għalih li għamel mhux tagħti l-iżbalji ta' żewġ kolbi mbagħad. Meta ma tkunx qed tantiċipa jisir il-ħażin. U kien minn għalih li t-tim ra maħsew dis-sena. Għax ħafna fidej nies li fil-fama tiegħu kienu jifhmu. Aħna bħala supporters nisimgħu l-ismi tal-mark id-dejna ġunto li kien diġà sar. U meta semma Motta konna
U sa meta kien hemm il-merkato. Imma fis Tinduna li kienet xi ħaġa fl-aħħar. imma fejn ħadd ikkritika il-pass ta' Douglas Lewis. Meta nerġa' ngħid kien wieħed mill-aqwa midfielders fil-Premier is-sena l-oħra. Ma nafx naħseb segwejtu l-Premier. Jiġifieri Xorta saqsejt il-domanda jiena. Imma dan ġalik Ingliż fejn hemm ħafna u ħafna aktar flus għaddejjin u taf lillum il-plejers lejn il-flus ħajħarsu. Dawwa. Hija dan possibbli klab kbir tal-Ingilterra ma jiġix għalija. Possibbli. mhux ma kienx hemm ta' kien hemm ta' kien hemm. Ma segwejtux. Le ma da ngħidlek kellu staġun top jiġifieri assist jiskorja. Imma anke tara wiċċ, anke tara l-istess bħal Pop Miners. Tinduna li Aqqas idea, jiġifieri plejer. Imma da, inti anki l-espressjoni ta' wiċċu da. Le, tinduna differenza. Ara azzjonijiet mis-sena l-oħra fil-Premier. Tara l-konfidenza fih. Maħna, ovvjament, plejer differenti. Ġifieri anke Għax aħna press konferenzi u hekk. Nibqgħu nippreferu profil bħal Locatelli li iktar moħħu biex qodlu quddiem id-difiża kważi difensur għax kważi hemmhekk sar jilgħab. U ma jagħmel xejn iktar minn hekk, jiġifieri u ma mmorrux għal plejer bħal Douglas Lewis li kapaċi jilgħab il-ballun u jdawru għax meta jidħolu taraħ il-ballun l-ispied jinbidel kompletament. Anke fejn jintefgħu u jintefa' f'nofs il-ground ħafna darba mhux bħal Locatelli mad-difiża. Dik il-mentalità Taljana illi l-ewwel naslu fid-difiża mbagħad nagħmlu. U kif dejna ngħidu l-Premier League il-livell tiegħu. Ġiel ma tgħidx dak kien ġolik. Taf kif? Livell baxx, jiġifieri il-Premier League għandu livell għoli immens. U fast. Allura l-istess persuna u l-fatt li tefa' dak il-kumment ukoll fuq is-social media u rrispondih support fejn qatt tara plejer jitfa' kumment. Jirrispondih xi ħadd support u jerġa' jirrispondih lura. Jiġifieri dan ħaġa. Ma mbagħad għalhekk terġa' tiġi d-domanda għaliex ples bħal Douglas Lewis u kon sejsaw ikunu għaddejjem perjodu tajjeb Mhux għalhekk imma jibdew fuq l-coach. il-bank. Mhux għalhekk il-coach imma dur. Dan law ma' dirigenti, law ma' supporters jarawhom dawn supporters, il-players imorru, mill-players jinsu fil-ground, il-coach jasilhom ta'. U aħna kien hemm ħafna istanzi fejn saru għażliet nerġa' ngħid bħalma għamel Tudor ukoll ġifieri, għamlu ħafna għażliet li anke loġikament ma jagħmlu sens, ġifieri aħna fi żmien Motta kellna plejers kulħadd barra minn postu pereżempju, kien jilgħab kull imkien fil-ground. Barra goal. Vera, dak kien il-plejer li fis-sajf qal li huwa barra mill-proġett, ma ninsewwiex di ta'. U daħluh lura fil-proġett għax kellu l-istess aġenti ta' Pop Miners u biex jintoġbu magħhom taw il-punt taw f'sena oħra kontratt. Nico Gonzalez ilha naħa l-oħra. Ġifieri daw ħafna tidwir li mhux il-pożizzjoni tagħhom meta plejer titfa' pożizzjoni differenti ma tara differenza Aħna għandna bżonn coach bħalma nemmel li ħajkun kontex ġa kien hekk fil-passat fejn da jwarrab l-idea tiegħu u jgħid għandi dal-plejers ma noħroġ l-aħjar tagħhom. U konti għandu oħra plejer jilagħbu fil-pożizzjoni tiegħu. Mhux hekk. Mhux se jitfgħu jinnaf mill-right wing jitfgħu left. Ħafna mill-plejers li għandna narhom jiffitjaw anki Douglas Lewis tista' tqisu l-perlo ta' qabel hekk. Jekk jgħalmu ftit jaf isir dak it-tip ta' plejer kapaċi għandu anqas it-teknika għandu dik il-xisma dik il-logħba. Però mbagħad hemm plejers oħra li ma narax li hemm posthom fit-tim. Ma narax li hemm posthom fit-tim għax bla ħeġġa ta' xejn, kull logħba u ġimgħa wara ġimgħa ma tarhom jagħmlu l-ebda moviment u jibqgħu jieħdu posthom fit-tim. Dik dejjem ħajkollok, ovvjament forsi dis-sena kien hemm iktar, considering is-sitwazzjoni kif qiegħda. Imma kif għedna, ġifieri ma jridx jinbidel it-tim kollu, ġifieri naraw x'hemm tajjeb, naħseb I'm sure li d-diriġenza jagħmluha, jaraw x'kien hemm tajjeb dan istaġun, ineħħu kemm jista' jkun mill-ħażin u narmaw fuq li hemm. Issa naraw l-lobit li jmiss u xejn, sa prattikament fadal logħba waħda, u mbagħad kif għadt inpier id-diriġenza ġiġa tibda taħseb u tipprepara għall-istaġun li ġej. Probabbli diġà s'issa nibdew nisimgħu ħafna bismijiet li jistgħu jiġu mal-Juve, jistgħu jitneħħew, però taħsbu li hemm xi plejers
fil-mira ta' dirigenza. Bħalissa ħnejlek, bħalissa nassumi li żgur hemm plan A u plan B. Għax għadha l-logħba u ma nafux se jiġri. Barra l-coach għadu question mark. Plan A għal-kemm neġa' ngħidlek nemmen l-affarijiet lesti. 100% u minnu. Nemmen li għandhom pjanijiet jekk ikunu fiċ-Champions League u jekk ma nkunux. Ma Pier, kif tista' tagħmel il-pjan jekk il-coach għadu mhux mażul? Għax il-coach ġa mażul. Sempliċi. Aħna ma nafux. Imma ħanejlek, tagħmel sens li l-Tudor iġbow sa 3 xhur. Imma mhux ovvja li inti dak l kbir bħal Juventus mhux se jgħid ħanimla 3 xhur u mbagħad nara wara. Mhux tagħmel ħalli l-motta. Is-soċjetà ma ħaditx id-deċiżjoni li tieħu ma tagħmel qabel. Qabel u dik biss li kien hemm ġismu għax il-bqija fil-moment il-min ħaġġi Tudor għandu Ftit differenza tattika rajna mhux ma rajniex. le at least kien hemm il-qalb iktar. Kien hemm qalb iktar żgur. Jiġifieri naħseb dik kienet l-għażla biss li jkun hemm iktar qalb. Però Tudor inġib ukoll bl-istess tattika li normalment tradizzjonalment jilabbiha wkoll. X'ismu Conte, ġifieri ġi wkoll biex jipprepara triq ukoll dik nemmena ta' ġifieri. Biex jipprepara triq għal Conte. Però Tudor qal ukoll l-aħħar għal l-aħħar f'kumment Tudor qal ħanagħmel minn kollox sabiex nibtem. Tinsiex li jekk aħna partita ma tallaqx waħda l-snin, wara wara waħda l-snin. Ġibri. Anki korbħna mal-Parma, korbħna ħafna drot. Dele, kien hemm affarijiet, ara biex ngħidu kollox ma' Tudor kien hemm ħafna affarijiet żbalji li saru ma' Motta u ma kienx hemm xi tibdil enormi, imma kif qed at least kien hemm iktar ħeġġa. Kien hemm il-ħeġġa. Ma kienx il-datija u pressi kien qasir ħafna żmien. U xogħlu kien li jirbaħ kemm jista' punti biex nitlu Champions League. Li jżid il-mentalità fil-players. John Elkan għamilha ċara minn l-ewwel li jekk mhux se nitlu Champions League kien les jerġa' joħroġ il-flus biex jagħmel tajba dak it-telf. Jiġifieri fil-mument li saret il-bidla u aħna milli nafu daw fejn qatt ma x'ismu aħna milli nafu li meta tieħdet id-deċiżjoni ferment tal-bidla John Elkan kien ma' Scanavino ma' Ferrero. Ma jidherx li kien hemm Giuntoli dak il-għal. Għaxanzi aħna nafu li Giuntoli kien kważi ftiem ma' Mancini, hekk irrapportaw il-gazzetti u l-medja kollha Taljana. Jiġifieri fil-mument li saret dik id-deċiżjoni, s'intendi għax inti jekk għandek coach bħal Mancini li dal jiġik u jkompli jibnilek is-snin li ġejjin, anti biex ma toqqab dik il-xismu jfisser li għandek bil-forz xi ħadd ieħor f'idejk u xi ħadd ta' dak il-livell, qed tifhem? Semmejna ta' Tudor ma' il-bidla Tudor Motta. U semmejna wkoll kellha ssir ħafna qabel. Li ma taħsbu li kien il-perjodu li Motta beda juri dak il-nuqqas u kellu jinbidel. Għax Motta għadda minn żmien kif semmejna numru kbir ta' drojiet, però mbagħad il-supporters kienu rrabjati. L-amministrazzjoni setat. L-eliminazzjoni Champions League. L-eliminazzjoni kellu jitkeċċaw automatikament. Nerġa' ngħid anke d-dikjarazzjoni li ħalla wara l-logħba. Meta Locatelli ftit qablu ammetta għal żbaljajna letteralment kollox u mar kollox bil-kontra għalle ma żbaljajna ma żbaljajna xejn kif ma żbaljajna xejn umiljazzjoni bħal dik kontra tim ta' livell ħafna inqas. Da punt tajjeb u punt ieħor fuq Motta waħda apparti l-logħb ġifieri u r-riżultati. Parti mid-delużjoni tiegħi hija li kull konferenza stampa li kellu wara kull logħba dejjem l-istess kliem. Jibqa' qatt ma jammetti l-iżball tal-logħba, dejjem nħarsu għall-logħba li jmiss, Issem logħba oħra, nħarsu l-logħba li jmiss. U jekk il-nota titterfa' responsabilità. Qatt ma jieħu responsabilità qatt ma jieħodha. Kien hemm ħafna coaches li jieħduha, però huwa qatt ma jieħodha. Però fit-tliet snin qabel konna wkoll. Simili. Kien għal xi ħaġa oħra. Naħseb il-press conferences tiegħu kontu tarawhom ukoll ta' qabel il-logħba ta' lejlet il-logħba. Dak kien bniedem ma jitrasmettilek xejn. Le appuntu, tifaqas bqajt narhom mbagħad. Jgħid ħafna affarijiet. Ma jgħid xejn, ma jgħid l-istess. Jirrepeti. Ma jitrasmettilekx kif naqbad ngħidlek.
Anki inti, L-enerġija. mux tab xejn jaqdu n-nas Ferrero, anki għad il-press-conference tijaw, kont kollox ukoll, meta nara. Però fil-futbol tal-lum isir ħafna paroli u kodda ħafna konferenzi li jisiru ma kollha. It's business, huwa business. Ġifieri sfortunatament ma jkun hemm dak il-miljuni kollha. Ġifieri. Ekku. Però hemmhekk jurik ukoll, apparti li vera, żejda fil-verità ħafna mill-konferenzi tagħmel. Però hemmhekk jurik il-karattru tal-persuna wkoll. Jiġifieri konferenzi daw li jsiru ħafna publicity. Per eżempju, stil dak il-fliexken, tal-reklam, u ġifiri. Issa Tiago kemm għaddu żgħir bħala coach, però dan dejjem fid-dinja tal-futbol kien fil-klabs il-kbar u ġifieri dana għasli pretendi li jkun hekk dat tip ta' stqarrijiet hekk ishom infantili ta' xi ħadd qisu kważi tifel żgħir ħafna drabi u ġifieri sabba ta' qisu jibqa' jinsisti fuq l-istess idejat, l-istess. U jgħidulu kemm il-darba li qed jilgħab il-players mhux fil-pożizzjoni tagħhom u jibqa' jgħidu jemmen illi hekk l-aħjar mod biex iġġib player komplut. Ma nafx onestament. Għana kelmu ħaġa li hija qafsa ta' qalb għal-Juventini. Champions League. Għaliex dejjem naslu saw, nifqu. Naslu saw, nieqfu. Qatt ma nimxu l-qoddim. Dil-imbirka Champions League. Apart il-fatt li daw il-problemi li qed insemmu, ovvjament, għax inti ma tasalx fil-liga, ħseb war kemm ħatasal fil-Champions League nafu li Rridu ngħidu li fl-Ewropa. Mhux qed ngħidu li s-serja ħdej leagues oħra il-livell huwa baxx. Imma li wara fl-Ewropa. Apparti minn hekk, però ċans, anke kien kun anke rivalitana. Però anke ma tistgħux toħdu, ma tistgħux. Però dik imbagħad anke meta kellna l-aqwa timijiet ma tħobbniex it-tazza biex ngħidu. Kienna Ronaldo. U kollu, ma apparti Ronaldo meta kellna t-tim li konna wasalna biex neħduha. Kiena għamlu minn kollox. Fl-aħħar snin lajna dejjem ara kemm hemm timijiet kbar fl-Ewropa, fl-aħħar snin dejjem lajna ma' timijiet ferm inferjuri għal Porto. Dik hija. Ġifieri il-Champions League hija on the day episodi. Jrid tkun ħafna lucky on the day u d-destin issa. Jiena nemmen, jiena l-iktar Champions League li nibki pereżempju hija tal-Borussia Dortmund. Dik ma kellna nitilfuha. Logħba aħjar minnhom, aħjar minnhom f'kollox. Jixxutjaw ballun u daħal u mbagħad it-tielet wieħed insieħ. Tidħol ċerta konvenzjoni għax iċ-Champions League u għax il-Coppa Italja ma tħobbokx. Plejer meta jiġi ukoll jaqaf dik il-mentalità, allura inti qed taqa' ċertu pressure fl-ambjent. Illi qabel terbaħa minn tista' tondax minnha. U issa ġiet ossessjoni. Apparti li min jitkellem ġifieri għax intom iċ-Champions League taħseb li timmtiegħu jirbaħha kull sena. Mbagħad tmur tiċċekkja. Tgħidlu ma jirbaħ 25 sena wkoll hawn. Jiġifieri imma għal xiex għax fil-passat anke meta ma kinux jeżistu televisions jiġi jgħidlek xahar wara li rebħet ta' Champions ħaqqas kienet da xejn. Ħadak tliet darbiet jew erba'. Allura jgħidlek għax Però Pier huwa fatt li ġejna seba' darbiet finali u tlifnija. Kien hemm minnhom finali biex ngħidu kollox ma' Real Madrid minn hawn sa faċċa ta' offside Mijatovic. Ma kienx hemm VAR, kif qed jgħid Anke mal-Barcellona. Mal-Barcellona faul fuq Pogba. Eżatt. Ma allura daw l-affarijiet hemm kontrina il-pis politiku tal-Juventus huwa kważi xejn pratikament għallum. Seba' finali qed ngħidu ta' mhux tnejn u tlieta, seba' finali qed titlifhom. Storikament kien hemm żmien kienu pereżempju fi żmien Boniperti u hekk. Ġifieri dawk iż-żminijiet ta' 60s u 70s u ħafna drabi kienu jserħu l-plejers fiċ-Champions League Juventus kienu jagħtu iktar importanza lill-kampjonat Taljan iktar mill-tazza Ewropea, ġifieri hemm anke dak l-aspett. Qabel meta tissemmi daw iż-żminijiet tim Juventus fl-aqwa tiegħu. Għandna niftakru naħseb intom ukoll tiftakru li fit-tim nazzjonali Taljan ġieli kien hemm seba' plejers Juventini. Meta ħadu l-World Cup. Kien hemm sitta minn U anke meta ħadu fit-2006 bi Franza b'kollox kien hemm
players Juventini. Ġifieri llum wara differenza li hemm. Aħna Calciopoli, aħna it-tim kien mibni. Hemmhekk ikun ngħidlek. Kienu waslu u toppu. Hemmhekk. U meta għaġġena biex nagħmlu l-aħħar tarġa kien hemm żmien taħt Kapello fl-Ewropa konna diżastru rridu nammettuha, però mbagħad rridu nammettu wkoll li dak kollu li nqala minħabba Calciopoli, mbagħad aħna kien nerġgħu nibdew mill-bidu. Ġifieri għal affarijiet li llum nafu x'inqala wara, nafu konna nafhom kif kienu Id-dispeċilu li ġejna rġajna on top, konna l-qudiem ngħidlek li konna l-qudiem 10 snin minn klab soħra bl-istejjum kollu. Marketing. U permettejna jew tajna bli marfa biex nerġgħu nissaw. U dik l-ikbar dispjaċir li qatt ma bsar minn Andrea Agnelli. Però ma ħafna ġliet intern li s-sarraf u mbagħad anke f'ħafna taħwit ieħor. Vera, aħna din naraw ovvjament aħna, però kull tim jgħaddi minn perjodu, inti ma tistax tagħmel 10 snin on top u tibqem fuq. Ġifieri U bajna ninvestu aħna dik aħna fl-Italja aħna biss ninvestu ta' ġifieri l-Inter x'ixtraw fis-sajf u Situazzjoni li qegħdin, l-iktar flus li dawru flus huma Juventus. ġifieri u tibqa' tinvesti fuq 200 miljun għax kienet is-somma li dejjem is-semmit tas-sajf li għadda u tispiċċa qed tiġri taqarraba post mal-Bologna li bijaw il-plejers u nħew il-coach. Waħda minnhom. Hemm xi ħaġa mhix Ir-Roma jirtu b'ħawna 18 punt. Mela. 18 punt, mhix ċajta. Kien hemm fatti ieħor ukoll li tifana lura meta nżilna Serje B. Għara minnhom. Dik ħriġna minna. Però għamla minna U ħadu l-pozittiv minna telaw players minna pal Marquisio. Dażlu. Ġifieri Meta jiġri kasek, tuħu il-tajjeb tiegħu, ġifieri għamla u kif għamla minn dak iż-żmien. Però f'Calciopoli l-50 irbaħna. Aħna dil 5 sena mingħajr Calciopoli mingħajr xejn, ġifieri. Maħsber Cup, Coppa Italia. Jiena notto. Mela s-sena l-oħra Coppa Italia ħadd pleċir biha, daqs li kif baħna fl-Ewropa, ħankun onest. Insomma tkollok Differenti, ma Kaf tajjeb ukoll meta kien konna Repullik saħna u ħadd ieħor tirbaħ il-Koppa Niftakar Juventini stess. Ġejna ħadna li. Imma li għandu pejs ħafna iktar minn Koppa Italja. Sejna naqbel miegħek li wara 3 snin pereżempju ma tirbaħx Koppa Italja għandha ċerta pejs. Dik naqbel miegħek semmek. Imma ma nistgħux irdik il-Koppa Italja nġibu daqs il-kurbaħna jenna fil-Champions League. Alright, u ma naħsibx laqas li wara 3 snin irbaħna kazza. L-Europol. Taħu l-Koppa Italja. Għaxaw minn jgħid Koppa Italja, minn jgħid kasa, minn vera ma ħafna timijiet jilabu bil-reserves. Għaxaw minn il-Juventus jilabu kważi bil-reserves fija. Ma inti tinvesti u tispiċċa ma tikkompeti f'xejn mbagħad tirbaħ fl-aħħar Koppa Italja. Jiena għalija onestament issa mhux qed neħkem il-valur tal-Koppa Italja, imma jfisser li pratikament huwa staġun diżappuntat. Ma naħsibx li fil-bidu tal-istaġun it-target li jissetjaw hija li terbaħ. Il-plejers nisfaħhom Il-Milan kellhom staġun diżastruż. Janna ħadu Super Cup kif ħadu l-Koppa Italja wkoll. Xi mod kien jinġab mhux qed ngħid imma kienu jinġab. Ma Milan investew daqsna. Investew metna mhux daqsna ma investew ta' u għalhekk lil-Milan fil-kemm qegħdin id-disa post ix-xajta ta'. Għax anke huma żbaljaw il-coach u ġifieri huma kienet mill-ewwel tidher li żbaljaw il-coach aħna Kollox anke diriġenza l-istess problema ta' Ibrahimovic kif dejna ngħidu ma jfissirx għax plejer tajjeb. Ma jfissirx li huwa diriġent li ħajsolvi lek problemi. Għax jgħidu kien plejer kbir, imma diriġent flop. Għasu sibu fil-moment li għandek bżonn, għas bissikun. Mux il-qasam taħna l-Milan, li rajna u kol fil-Koppa Italja tal-darba, għaraw il-suċċess li għamlu il-Bologna u l-atmosfera li kienem wara r-reb tal-Koppa Italja, ġiviri vera ħafna nies jgħidu Koppa Italja minn xejn. U kien ħaqqhom,
Għax wieħed mill-iktar timijiet li wera futbol Ma sabiħ naħseb. rridu naraw li Top Italja meta tiġi għassi u no, iżżid u nuriju għalli. Għana bil-mod il-mod għedin nersu lejn il-tmim ta' din diskussjoni, forsi ma nafx l-axar kommenti ta'kom dwar il-futur. Issa, musa nħarsu lejn il-passat, lejn il-futur. Pierre Bord. Nisperaw li 90 minuti għaddu malaj. Nseħu għasna kmini fil-loba. Nisperaw. Għal-isek għedja. Ewej mal-Venezia. Għawi għal Venezia. Nisperaw li ma nibbenjax Venezia mill-mappa. Il-bqija naħseb illi, ovvjament, jekk niġu ma l-ewwel erba' ikonna bażi soda biex nibdu għal-futur. Mela, ta' min jgħid li l-axħar lobbiet huma Venezia Juve, Torino Roma u Lazio Lecce. Ġifieri Turin naħseb għadha li jistgħu Jagħmlulna il-kuġini ma tantx jagħmlulna favur il-kuġini. aħna kull ma rridu naraw ilha nirpu aħna u daqshekk. Hopefully li l-aħħar logħba U mentality għasli. inqas kedet milli tawna dal-istaġun u nitlu fi Champions League ninsew ovvjament l-istress li qabbadna dal-istaġun u naraw il-pożittiv. I'm sure li d-diriġenza qed taħseb fuq dak kif bdejna ngħidu u hopefully narmaw biex is-sena d-dieħla nirranġaw dawk l-affarijiet żiena li marru dal-istaġun u nibqgħu dejjem wara t-tejn għax wara kollox is-supporter ta' fiera meta aħna qegħdin nitkellmu fuq il-problemi, però I'm sure li kollha kemm aħna tawna pjaċir kbir matul is-snin, jiġifieri. Wara kollox kull tim jgħaddi minn. U t-tim iktar u iktar issa li qiegħed tal-istat fil-problemi li hemm, iktar u iktar għandu bżonn is-support, jiġifieri importanti li nibqgħu f'kull ċirkostanza. Matthew, Jena, aħar kummenti għak. jien nispera li jiġi Conte, onestament, biex naħseb l-għu li staj solvina minn dis-situazzjoni. Semmejna supporters, aħna għonek id-inġu supporters club tal-Juventus, is-sena hija 50 sena ta' dal-klab. Minna u nixtieq nirringrazzja kemm mod personali, ma naħseb anki fisema ħafna membri li kienu matul da snin kollha. L-nies kollha li ħdew fil-kumitat, nibda mill-founding members sa minn hemm illum il-ġurnata. Aħna vera insegwu l-Juventus, imma aħna finalment familja, ġifieri u Pierre birna flimkien hawn ġew pratikament. Ġifieri. Eżatt, il-Juventus kienet il-link li għaqditna flimkien imma fil-verità dak li hemm ir-relazzjoni ta' bejnietna u bħala nies u bħala ħbiberiji u hekk xi ħaġa tmur lil mill-sempliċi rebħa jew telfa ta' U jena gbirt iktar minnkom. Inti minn tal-bidu Għaxin li l-klab meta kien il-bed. Ex-president, u għol. Għalma bdena nejdu kollox, l-ewel. Fej ma jkunx hemm maqda, ma jkunx hemm xejn. Illum għandna dal-ġid kollu għaliex kemm fil-passat u kemm illum qed isir xogħol ħafna sirri. U sfortunatament ħafna minn nies ma jifhmux il-sagrifiċċji li jkun hemm. Ftit imma illum kulħadd qed jidħol f'rasu. Illi mhix faċli il-ħajja tal-lum magħna. Filli jkunu d-disa ta' filgħodu filli laqas tkun ta' fisa ta' billejl. Il-ħajja saret magħna. Issib nies għad-dispożizzjoni jieħdu mill-ħin tal-familji tagħhom. Volontarjat. Hawnhekk jiena hawnhekk jaf x'ħanejn. Hawnhekk pratikament il-kobol li hawn u l-organizzazzjoni u l-ħsieb li tittaħseb biex dejjem tissodisfa l-membru, hawnhekk dedika ruħek full time. Full time ma taqafx. Jiġifieri u ta' dan nirringrazzja mhux biss lill-kumitat preżenti, kull min ħasem kwalunkwe żmien jiena ili niġi ġarta tal-Juventus minn minnu kont tifel. U dejjem rajt nies responsabbli u għalhekk wasalna sa fejn wasalna, għax dejjem kellna nies illi jaħsbu mhux sada jew pitada, jaħsbu għandilhom ġrak. Nista' ngħidilkom ġifieri nikkonferma x-xogħol u l-preparazzjoni li jkun hemm kif għattilkom jiena ex-president ġifieri u naf ix-xogħol kbir li konna nagħmlu jien u sħabi kollha. U fil-preżent nirringrazzjaw il-Joseph Fenek
li palissa huwa il-President lilu sa fuq 20 sena, Msejjer Żball bħala President tal-Juve Club vera Amor li flimkien mal-Kumitat kollu qed jagħmel affarijiet verament kbar fil-klab tagħna. Wasalna biex nagħlqu din id-diskussjoni, jien nirringrazzja l-Pierre Borg, l-Stephen Mifsud, lil-Matthew Sherry, minnati għajċat vella nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom, nawguralkom il-komplement għal-ġurnata tajba jew nkellem meta qegħdin nissegwuh u finalment forza Juve fino alla fine.